Għand it-tabib smajt mara tgħid li qed bagħti ta' spiss buġieħ fl-ovaries. U ġieħ li daqqa jiġi u daqqa le. Meta jkun hemm problema fl-ovaries, l-ġieħ huwa l-unika sintomu? Hemm ħafna ċesti żgħar, pereżempju fl-ovaries, ma jikkawżawx uġieħ. Kemm l-uġieħ iva assoċjati ma' problemi fl-ovaries. Però ċesti żgħar taf ma jikkawżawx uġieħ. On the other hand, ċesti kbar, apparti l-uġieħ, mbagħad ħajkkawżaw problemi ta' nefħa fiż-żaq. Uġieli ċ-ċesta peress li mhux normali li tkun hemm tifforma l-ilma fiż-żaq. Ġifieri jkun hemm ċertu ammont ta' ilma li l-pazjenta mbagħad ħadħossha ħafna bloated. Having said that, irrid ngħid li l-uġieħ mhux dejjem ġej mill-ovaries, l-uġieħ ta' żaq mhux dejjem ġej mill-ovaries. U għax ikollok nefħa mhux bil-fors hemm problema fl-ovaries, għax naraw ħafna nisa li jkunu nkwetati illi kollhom problema fl-ovaries meta fil-fatt tkun ġejja ħafna drabi pereżempju mill-musrana jew minn xi tip ta' gass. Fl-għenieqed tal-bajt jistgħu jiffurmaw ċesti. Dawn ikunu boroż żgħar mimlija b'likwidu. F'ċertu każijiet dawn ma jġorru l-ebda sintomu, però jista' jkun li jkun hemm xi uġieħ. Fil-fatt l-ovaries il-funzjoni tagħhom hija li jiffurmaw bajda kull xahar. Throughout ġifieri mill-età ta' 14 sal-menopawża. Allura mhijiex sorpriża illi dawn l-organi li l-funzjoni tagħhom hija li jipproduċi ċesti li fil-fatt jipproduċu ċesti li ma jkunux normali. Mbagħad hemm ċesti żgħar li ngħidulhom ikunu ma jkunux cancer. Mbagħad sfortunatament nafu li ċertu nisa jiffurmaw ċesti li jistgħu jirriżultaw f'tumuri u hemm ħafna tipi ta' tumuri li jistgħu jiżviluppaw. Fortunatament il-maġġor parti tagħhom jiffurmaw fin-nisa ta' età kbira, ġifieri m'għandekx rat għolja ta' cancers f'età żgħira, imma sfortunatament nafu illi meta jiżviluppa cancer fl-ovaries jista' jkun li ma nindunawx bih kmieni. Għax jiġifieri il-progress isir rapidu, mhux għax il-mara tkun traskurata, għax huwa impossibbli li mara tiġi tagħmel check-up pereżempju kull 3 xhur, huwa impossibbli. Imma nafu li fi żmien 3 months jista' jkun li jiżviluppa cancer. Bħal f'kull parti oħra tal-ġisem, anke fl-għenieqed tal-bajt jistgħu jiffurmaw tumuri. Dawn jistgħu jiġu identifikati jew permezz ta' CT scans u MRIs jew inkella permezz ta' test tad-demm li jiċċekkja għal proteina partikolari fid-demm. Mela mbagħad once li saret id-dijanjosi li hemm ċesta, mbagħad hemm ħafna kriterji ħanajtek li wieħed jissuspetta jekk hux ngħidulha benign li ġifieri mhix cancer jew jekk hijiex cancerous. Mis-size, mix-shape, l-apparenza, jekk hijiex mimlija bl-ilma jew jekk jgħidulix solid. Jekk ikunx hemm ħafna kriterji ħanajtek, jekk tidirx li ċ-ċesta qiegħda magħluqa ġo borża jew hix qed tinfirex. Hemm ħafna kriterji li mill-ultrasound inkunu nistgħu qisu niddetuċu jekk huwiex cancerous jew le. Però luckily għandna ċertu testijiet tad-demm li jistgħu jsiru li fi żmien ġimgħa risposta jekk hemm xi riskju għoli li ċ-ċesta tkun cancerous. Naturalment imbagħad dejjem at the end of the day jekk aħna suspett qawwi li l-ċesta tkun cancer, naġġlu biex nagħmlu operation biex titneħħa biex infittxu nibdew trattament għaliex nafu illi iktar ma tagħmel trattament kmieni, iktar hemm ċans li l-pazjenta ħajkollha outcome tajjeb. Jista' jkun hemm ukoll problemi fl-għenieqed tal-bajt kawżati mill-endometriosi. L-endometriosis hija kundizzjoni pjuttost komplessa illi tirriżulta naħsbu maħniex ċerti minn ċelluli li ġejjin minn ġo l-inforra tal-utru li jisom joħorġu barra l-utru. U ovvjament ma' kull cycle jibblidjaw. U allura ma nafux għalfej joħorġu barra l-utru. Min jgħid li pereżempju tal-period joħorġu ċelluli minn ġo tubes,
Min jgħid li ċ-ċelluli stess ta' ġewwa jinbidlu f'ċelluli tal-inforra tal-utru, però nafu li teżisti. Issa mbagħad dawn is-cells joħroġ id-demm minnhom. Id-demm ħajkkawża l-uġigħ. Id-demm stess ħajaqat u jagħmel li ngħidula adhesions. F'każi gravi, ħanajtek, jista' jkollok kemm ngħidulhom chocolate cysts fejn jkollok ċesti mimlijin bid-demm fl-ovaries. Jista' jkollok ukoll, pereżempju, il-tubes jiġu blocked allura il-mara ma tkunx se tinqabad ilha. Jista' jkollok ngħidulu aħna xi kultant frozen pelvis fejn jkollok l-utru, l-ovaries, it-tubes, il-musrana, kollox imwaħħlin flimkien ta' ida waħda. Tista' timmaġina x'uġigħ kun hemm u mhix faċli għaliex l-uġigħ jista' jdum miegħek ħajtek kollha u tittra tgħix biha. Tikka aktar dwar saħtek. Il-kundizzjoni tal-ekni ħafna drabi nassoċjawha mal-adolescenti. Però riċerka li saret fl-Italja turi li hemm nisa li din il-problema tibqa' magħhom saħansitra sa meta jkunu qed joqorbu it-30 sena. Il-fatturi prinċipali li waslu għal dan jinkludu n-nuqqas ta' frott u ħaxix fid-dieta tal-persuna, livelli għolja ta' stress, kif ukoll każijiet ta' ekni fil-familja. Konsum regolari ta' junk food u speċjalment ikel li fih livell għoli ta' zokkor jolli wkoll ir-riskju li l-ekni ddum ħafna biex titfejjaq. Fost dan l-ikel insibu l-ħlewiet u l-kejkijiet, il-patata moqlija, kif ukoll il-ħobs abjad. Fil-każ tan-nisa, anke t-tibdil fiżiku li jolqothom jista' jwassal biex l-ekni tirvilla aktar. Waqt iċ-ċiklu, kif ukoll meta l-mara tkun qed tieħu xi mediċina, jista' jkun li fil-wiċċ jitfaċċaw ukoll il-ponot. Tikka aktar dwar saħtek għada.